B'differenza milli naraw is-soltu fl-iskejjel primarji, tfal tal-Kinder 2 tal-Kulleġġ ta' Santa Margherita fil-Kalkara ħolqu filmat b'żifna partikolari u biex jagħmlu dan marru għand il-barbier. Żifna mid-diska partikolari tal-Junior Eurovision tal-2017 bl-isem Dawra Tont. Wani użar l-iskola fejn tkellem ma' tfal mal-allima u ma' Sur Mast li kienu kollha parti minn din l-inizjattiva. Bit-bissima fuq fommhom it-tfal kollha qalu kemm ħadu pjaċir li esperjenzaw il-ħidma tal-barbier u li żifnu għal din id-diska fuq il-palk, kollha bl-irwol individwali tagħhom. ħafna post għat nisfel. I'm good and I combed my hair so I can look good in the video. Idila x'kont inti? The bye-bye. Show her the move you did. L-allima tal-klassi Roxanne Buzuttil irrimarkat li dawn l-inizjattivi fejn it-tfal jiġu esposti għal industriji differenti jgħinuhom ikabru il-fiduċja tagħhom fihom infushom. It-tfal minn l-esperjenza benefikaw ħafna għax ħadu esperjenza ta' reċta, ta' żifna, għandi studenti barrani li wkoll talmu xi kliem bil-Malti permezz tad-diska. U naħseb li għall-futur tagħhom hija esperjenza sabiħa li ħadu sehem f'żifna bħal din. Allima oħra li ħadet sem fil-ġbit u l-filmati ta' dan il-filmat Iona Dalli qalet li tinsab grata li kellha l-opportunità tieħu sem f'inizjattiva fejn it-tfal jistgħu jibbenefikaw ħafna. L-esperjenza kienet sabiħa ħafna barra li jiena grata li ġejt mogħtija din l-opportunità ħabba mill-ħobbi tiegħi li nixbet il-filmati. Jiena s-sena dieħla nkun l-allima ta' dawn it-tfal għalhekk waqt il-filmati jiena sirt nafhom aktar. Kenneth Buzuttil, is-Sur Mast tal-iskola, tkellem dwar il-viżjoni li mxew biha f'din is-sena skolastika li minn età bikrija li tfal trid tgħinhom jiżviluppaw ħsieb kritiku. Kliem is-Sur Mast kien li biex it-tfal jieħdu inizjattivi bħal dawn, il-ħsieb irid ikun li jwaqgħu il-ħitan, jiftħu l-bibien u jibnu l-pontijiet. Meta tibda tinbena din il-viżjoni, dan il-ħsieb, ħafna drabi l-ewwel ma jikkupjaw huma tfal. U allura kien propju dan illi aħna meta tajna ċans tajna l-odda l-tfal biex minnaħa tagħhom ukoll jesprimu xi ħaġa dak li aħna fil-kurrikulum tagħna nirreferu ħafna għall emergent curriculum. Ġifieri dak li tfal ma joħorġu bih huma, ġifieri tfal għandhom ħafna xi jirrakkontaw.